Il-Musec bdiet konsultazzjoni pubblika dwar ir-reviżjoni tal-politika kummerċjali tal-Unjoni Ewropea għas-snin li ġejjin. Waqt laqgħa ta' konsultazzjoni flimkien mal-imsieħba soċjali u rappreżentanti tas-soċjetà ċivili ġew diskussi l-proposti tal-Kummissjoni Ewropea għal reviżjoni maġġuri tal-politika kummerċjali biex b'mod sostenibbli tara li jseħħ l-irkupru soċjo-ekonomiku u t-tisjieħ tal-kompetittività. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela li qal kif din ir-reviżjoni tista' toħloq iktar impjiegi ta' kwalità u tiffoka fuq prijoritajiet bħall iżvilupp sostenibbli, it-tibdil fil-klima u l-ekonomija diġitali. Bħala direzzjoni li naħseb għandna nieħdu anke bħala pajjiż hija li aħna dejjem għandna naħdmu aktar flimkien. Kemm bħala pajjiżi tal-Unjoni Ewropea dik hija xi ħaġa li għandha tkun xi ħaġa ovvja, però mbagħad anke fuq bażi globali li jfisser li l-Unjoni Ewropea bħala blokk ta' pajjiżi flimkien tittaħdem ukoll ma' pajjiżi oħrajn f'reġjuni differenti. Il-Ministru Abela semma kif l-Unjoni Ewropea tista' taħdem ma' aktar pajjiżi Afrikani b'Malta qed tkun minn ta' quddiem fl-istrateġija ta' sħubija mal-Afrika li tneddiet aktar kmieni din is-sena.